Grazzi tal-li mhux biss taċċerta li l-Partit Nazzjonalista jkun it-tarka favur il-ġustizzja f'pajjiżna, iżda anke favur il-ħajja partikolarment f'dawn l-aħħar ġimgħat kif sforz il-ħidma tal-grupp parlamentari kollu, il-Partit Nazzjonalista kien għadu u jibqa' jinsisti biex jaħdem kemm favur il-ħajja tal-omm kif ukoll favur il-ħajja tat-tarbija fil-ġuf. Kien dan il-messaġġ ewlieni li waslu diversi persuni li l-erba' filgħaxija żaru d-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' martu Anne Marie laqgħu lin-nies għall-awguri fl-okkażjoni ta' dawn il-jiem ta' festi fl-uffiċċju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti fid-dar ċentrali diversi familji żgħażagħ u anzjani li l-kol waslu l-awguri tagħhom lill-kap tal-Partit Nazzjonalista u sabu ħin jitkellmu miegħu dwar kwistjonijiet li jolqtuhom direttament. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jżomm fil-quċċata tal-aġenda tiegħu l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Awċin partikolarment it-tema tal-abort, is-serq mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma kif ukoll fost ħafna affarijiet oħra is-sitwazzjoni fit-toroq tal-pajjiż. Diversi persuni sostnew li ta' kuljum meta ħabtu wiċċhom ma' sfidi varji, sfidi ġodda illi qatt ma kienu jobsru li se jgħaddu minnu. Bernard Grech saħaq li dan sfortunatament huwa faqar ġdid, realtà ġdida li s-soċjetà Maltija għaddejja minnha sforz loli tal-ħajja. Għaliex, bħal-bqija tad-dinja, pajjiżna għaddej minn żminijiet mhux daqshekk faċli. U insista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun proattiv fil-proposti tiegħu bħalma dejjem għamel sabiex iċ-ċittadin jgħix il-ħajja bid-dinjità illi tixraqlu.